Grazie tal-li bqajtu magħna nfakkarkom taraw extra id-diskussjoni titkompla. Magħna fl-istudio Mario De Marco u Silvio Schembri, żewġ personalitajiet li ovvjament m'għandhom bżonn ebda introduzzjoni, żewġ persuni li huma ovvjament mhux biss parlamentari, iżda kif ukoll kelliema fuq suġġetti differenti. Ħanibda bik, Dr. De Marco. Jiena mhux se nagħmellek xi mistoqsija partikolari, ħankun fil-qosor, għax bdejna nitkellmu kemm indum ġejbija. Imma din hija storja li diffiċli tikkwantifika kemm miserja, għax kważi superlattiva. Iżda hija xi ħaġa li xxokkja għal kulħadd. Inti qatt kont tistenna li dawn l-affarijiet jispiċċaw f'dan l-istadju. Għax illum ma' kull minuta, ma' kull ġurnata, nisimgħu affarijiet ġodda li nixxokkjaw ruħna, nixxokkjaw ruħna u naħseb li ma tistax tgħid li dinja xi ħaġa li tixxokkja naħa waħda biss jew naħa oħra, naħseb ixxokkja n-nazzjon kollu kemm hu. Inti x'taħseb? Sir, hija sitwazzjoni traġika, hija sitwazzjoni serjissima, hija sitwazzjoni li taggrava ruħha ma' kull ġurnata. Ġifieri meta inti taħseb illi l-istorja waqfet hemm, kuljum tiskopri xi ħaġa oħra. Ilwieraħ smajna x-xhieda ta' Melvin Thoma. Illum smajna x-xhieda ta' Jürgen Fenech. U jekk tara wkoll minn dawn ix-xhieda, tara t-toroq kollha qed jippuntaw lejn Kastilja u n-nies viċin il-Prim Ministru. Keith Schembri, Kenneth, li sa skoprejna wa, Kenneth Camilleri, li kien security tal-Prim Ministru. Pero li huwa aktar traġiku, sejf ta' kollu huwa, illi din hija storja illi setat tiġi evitata. Setat tiġi evitata li kieku l-Prim Ministru tliet snin ilu, meta ħarġet l-ewwel storja dwar il-kumpaniji sigriti fil-Panama ta' Keith Schembri u ta' Konrad Mizzi fi frar tal-2016, il-Prim Ministru għamel dak li kull Prim Ministru raġonevoli kellu jagħmel u jkeċċi immedjatament lil Konrad Mizzi u lil Keith Schembri. Minn flok il-Prim Ministru għażel li jipproteġihom. Kellu opportunità oħra sussegwentement, okay? Kellu opportunità oħra meta wkoll inġew skopert illi dawn il-kumpaniji tal-Panama ta' Keith Schembri ta' Konrad Mizzi kellhom jirċievu mal-5,000 euro kuljum bil-famużi kumpaniji issa skoprejna wkoll li huma 17 Black u l-MacBridge. Minkejja ta' kollu, minkejja l-emails ta' Carl Cini ta' Nexabiti li qed jgħid li dawn il-kumpaniji kellhom jidaħlu mal-5,000 euro kuljum, again il-Prim Ministru għażel li jipproteġi lil Keith Schembri u l-Konrad Mizzi. Kellu mbagħad opportunità oħra meta nħarġu tliet rapporti tal-FIU fil-konfront ta' Keith Schembri, fil-konfront ta' Brian Tonna u fil-konfront ta' Konrad Mizzi għal wieħed tnejn tlieta li ma rapporti kollha jgħidu li kien hemm suspett raġonevoli ta' attività ta' ħasil ta' flus min-naħa ta' Konrad Mizzi, min-naħa ta' Keith Schembri, min-naħa ta' Brian Tonna. U again il-Prim Ministru ma jieħux azzjoni. U għalfejn taħseb? U għalfejn taħseb? Għajd li inti. Għajd li inti sejker. Għaliex taħseb li l-Prim Ministru? Ma għalfejn taħseb? Għaze li kompli proteġi. Għalfejn taħseb li ma tittieħdix dil-deċiżjoni? This is the $1 million, literalment $1 million question. Xavier, għaliex il-Prim Ministru minkejja da kollu ma m'għamilx dak li huwa logiku. Ħa nippruvaw. U da kollu ħoloq allura senza impunità. Senza kważi immunità lil dawn in-nies li ħolqot din il-klima li wasslet għall-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, però qed naraw ukoll li mhux biss dan ma kienx assassinju kwalsiasi, assassinju li ġie ukoll maġen minn nies ġewwa Kastilja. Ġifieri nisimgħu il-Keith Schembri jiġi identifikat bħala wieħed mill-kompliċi ta' dan l-assassinju. Naraw kif da kienet jgħidulu sa' Kamilleri li kien security tal-Prim Ministru jintaqa' ma' Melvin Thoma u jgħid li tliet akkużati tal-bomba ħajrċievu miljun euro kull wieħed ma li joħorġu. Firi dawn ma' kollha mistoqsijiet, naraw kif Melvin Thoma ingħata
ġob ma' gvern, ftit wara il-lin ta' ma' Jorgen Fenek, ftit qabel l-elezzjoni ta' Mejju 2017, u jiso xej mu xej. Ok. Firi, Xavier, din hija storja li ma' bdiċ il-biraħ. La, disa, isa. Din hija storja li bdiċ snilu, u traġika i li ta' kollu seta' ġievitat li kiku il-Prim Ministru, li kiku Joseph Muscat, għamil ta' pikel għamil fifrar tal-2016. Għadna provaw nduru ma' l-affarijiet kollha. Ċertament dan mhux żmien feliċi għalik, u laqas huwa żmien faċli għalik. Anke li tiġi hawnhekk, u jien mhux qed immaġna li se tiddifendi l-indifensibbli. Iżda kien hemm affarijiet li jiena naħseb u jiena smajt. L-ħafna ministri u segretari parlamentari, mod speċjali f'dak il-kabinet fejn kien hemm il-preżentazzjoni tal-affarijiet, kien hemm xokk kbir. Ħafna minnhom baqgħu lejali għall-inqas fid-der, iżda kien hemm xokk kbir ta' dak li ġara. Ħa nistaqsik issa mistoqsija diretta lilek, Silvio Scembri. Inti da kollu. Aċċammejt da kollu u tieni mistoqsija biex ma nerġax nindaħal u naqslek mill-ħin. Dan li qal Mario Di Marco li kieku t-tieħed deċiżjoni dakinhar tal-Panama Papers u Keith Scembri u Konrad Mizzi irreżinjaw. Konna nassusaw ma nażewx mistoqsijiet. Inti Silvio Scembri. Mintix sempliċement deputat parlamentari, inti segretarju parlamentari, dekasteru pjuttost kbir, inti aċċammejt il-ħaġa u tieni punt li semmejt ta' parlamentari. Ara Sejvier, jiena ħa nagħmilha ċara, lo qed inti semmejt għax kien hemm min qed lejali jew lek. Il-lejalta tmur lejn il-prinċipju tal-Partit Laburista. L-unika lejalta li għandna d-deputati Laburisti, il-Ministru Segretarju Parlamentari, huwa li qed twemmin li jaqatna, li huwa ferm ikbar minn dawk l-affarijiet li jistgħu jifirdu n-nies. Aħna nsabu rrabjati. Jien nista' nitkellem fuq ir-rabjati wkoll u nifhem lilek ukoll għalfejn inti rrabjat u għandek raġun tkun rrabjat bħal ħafna nies li huma rrabjati. Għal żewġ raġunijiet partikolari. L-ewwel raġuni għaliex kien hemm min tradixxa il-partit li uża l-partit biex kif qed jiġi allegat u qed nisimgħu l-affarijiet fl-aħħar mill-aħħar dawk li qegħdin nisimgħu wkoll fil-medja u mill-investigazzjonijiet li ħarġu biex jintużaw il-partit sabiex jintlaħħu ċertu skopijiet malizzjużi. U t-tieni waħda għaliex dak kien gvern mandat kbir mant il-poplu, kien gvern li f'sitt snin litteralment biddel il-Malta u biddel il-ħajja ta' ħafna nies. Għamel ġid enormi u li allura għalhekk il-frustrazzjoni li għandek tant Ministru Segretarju Parlamentari, tant tim maqut, tant programm elettorali b'saħħtu li qed iġib ir-riżultati kellu jibda jiġi imnaffar ħanejdu minat minn hekk imminat dan b'dawn l-affarijiet li qed jiġru. U għalhekk il-lealtà lejn in-nies li vvutawna hemmhekk sabiex imwettqu dak il-mandat u nnatfu dak kollu li hemm bżonn u nkomplu nieħdu l-miżuri. Però tajjeb li nirrikonoxxu l-affarijiet. Għaliex dak li beda jitkellem Mario Di Marco l-ewwel nett tajjeb li nirrikonoxxu li għal mistoqsija jekk da se ta' xi ġi evitat jew le, bħalissa bħal ma taf hemm inkjesta propju għandha disa' xhur żmien ċans minn tliet persuni ta' rispett minn kulħadd li wara li l-Prim Ministru kien appunta tliet persuni u kien hemm diżgwit fuqhom anke mill-familji tal-membri tal-familja ta' Karwani Galizja, il-Prim Ministru għajtilhom u biqbil mal-membri intaqslu tliet persuni oħra sabiex issir inkjesta maġisterjali sabiex jidentifikaw jekk dan il-każ se ta' xi ġie evitat. Issa Mario, ħu paċenzja, ħalli tibdi tinkolla. Ma bżonn inkjesta Mario, issa Sejvier, jew ħadd kontra nafne kontrolla. Mario, jiena ma ntellhom bi tiktex. Kompli, bżonn inkjesta. Ma nibdewx, diġà il-programm l-aħħar darba ma' Mario ħin kollu interrompini, mhux se nerġa' nagħmel għadu. Diġà għaddejna fil-Parlament. Nikkalmaw. Għaddejna fil-Parlament ħin kollu jattakkaw, ħalli ħnagħmel il-punti. Sekonda ċans id-diskussjoni. Ma bilix għad jgħaddi kelma żgħira ma jgħidu kelma. Għaddejna inkjesta, għaddejna hemm inkjesta biex toqgħod tagħmelha. Però rridu naraw il-fatt ukoll fejn waslu. Jiġifieri bħalissa aħna din sitwazzjoni fuq dan il-każ li ftit xhur wara meta ħareġ il-każ li s-Sinjura Karwana Galizja nqatlet, mill-ewwel il-Prim Ministru ta' ir-riżorsi kollha l-Pulizija sejjaħ għall-involviment tal-FBI u tal-Europol u tal-Interpol biex jagħtu r-riżorsi kollha meħtieġa. Fiftit xhur inqabdu tliet suspettati li allegatament wet u d-dilet, mhux hekk biss,
Morna oltre minnek. Rajna li niqpaw jiqpaw jiġu investigati skont l-istituzzjonijiet, sakemm wasalna wkoll għall-middlemen. Mhux hekk biss, eventwalment il-Prim Ministru ta' proklama lill-middlemen biex jikxef dak kollu dak kollu li wara l-ħadd ħalli anke nsibu l-moħħ ta' wara l-middlemen. U ejna jgħidu kifini, aħna llum il-ġurnata qegħdin nisimgħu b'dawn l-oxxenetajiet kollha li ħirġin fil-beraħ, għaliex ħadna l-azzjonijiet. Illum ukoll dak li titkellem Mario De Marco qegħdin nisimgħuhom dawn l-affarijiet għaliex ħadu l-azzjonijiet. U li kieku u din il-kritika li qed issir fuq l-istituzzjonijiet eżempju. Jew inkella l-Prim Ministru l-istituzzjonijiet tant kemm huma maħtufin, għal li kieku maħtufin. Kieku taħseb konna kienet ħatinata, kienet ħatinata dil-proklama biex dil-persuna tikxef dan kollu. Mhux qed tipprova. Għaliex ejja le dan huwa importanti. Illum bħallum qegħdin il-Partit Nazzjonalista wkoll il-pajjiż. Ifakkar 33 sena mill-qtil ta' Raymond Caruana. Dak iż-żmien, ftit xhur wara qtil ta' Raymond Caruana, tela' gvern nazzjonalista. Kien qal li jrid isolvi dal-każ. Għaliex ma kienx involva l-Interpol biex isolva dak il-każ. Kieku dak iż-żmien ridna l-istituzzjonijiet jaħdmu kieku llum il-ġurnata sejfier. M'għedinx ippermett aħna dal-punt nagħrafu. Kieku llum il-ġurnata m'għedinx niċċelebraw 33 sena mill-qtil, kieku llum il-ġurnata qegħdin niċċelebraw 33 sena mill-ġustizzja li saret mal-familji ta' Raymond Caruana u ta' Karen Grech bħalma saru. Jekk alla jrid taħdi l-leġislatura ftit ta' xhur oħra mhux ħankun qegħdin infakru l-qtil ta' Caruana Galizja, imma tinkun qed tinfakru il-ġustizzja li saret dal-każ sabiex il-moħħ il-mandant u kull min kien involut dal-każ jingħataw il-ġustizzja li ħadd. Tieni sekonda ċans. Imma fadlilna l-ħin, iridek mod telegrafiku huma, mod telegrafiku, tirrispondini din il-mistoqsija. Kien hemm moment fejn kien hemm każ tal-Panama Papers. Fej kien hemm ċar black on white li kellek żewġ persuni li da. Looking back, kuħadd huwa bravu, dak kien żball strateġiku, żball madornali li ma telqux dakinhar, din hija mistoqsija qed nagħmellek jien issa, mod telegrafiku. Kien fil-fatt għalhekk il-Prim Ministru qal li qed iġorr responsabilità mhux ovvjament tal-qtil, imma għaliex ħadd ċertu deċiżjonijiet u allura dik qegħ nagħmlu differenza l-hawnhekk. Għawnek għet nitkellem fuq responsabilità politika. Mux responsabilità politika. Mux nebbon poġi klif għalek. Imma il-responsabilità politika fuq Panama Papers, jiġifieri il-kwissja tal-Panama Papers u l-qtil huma żewġ affarijiet kompletament differenti, però kellha tinġar responsabilità politika. Il-Prim Ministru qed jgħid isma' jien dak naħad deċiżjoni, with hindsight kienet deċiżjoni ħażina u għalhekk irid inġor responsabilità tal-affarijiet li għamilt u tal-affarijiet li ma għamilx. Daw mhux mistoqsijiet faċli, iżda jibqa' l-fatt li u jiena nixtieq ifissirlek. Għandi bżonn nirrispondi. Se tirrispondi, se tirrispondi, tieni ċans, inti semmejt ħafna affarijiet. Jiena l-mistoqsija tiegħi jgħidi. Meta u dawn huma affarijiet li ħarġu fil-beraħ daw l-aħħar erba' tiegħek. Il-Prim Ministru kien ġie informat minn Security Services li suspett ewlieni fil-qtil ta' kienet fil-Gran Daphne Caruana Galizja kien Jurgen Fenech. Aħna ovvjament ma nafux xiġi minn Security Services, għal-naqsi ma konċ taf, u naħseb inti ma konċ taf ukoll, u inti ma konċ taf ukoll. U jint, għalli dakinhar kien hemm suspett li Jurgen Fenech huwa suspettat fil-preżenza ta' Keach Kembri. Jiena l-mistoqsija tiegħi lilek u ma tnerġa' nagħmel lil Sir Keach Kembri għadi. Marzu ta' 2018, jekk forsi għamel xi żball fid-data. March 2018, tliet xhur wara li nqabdu daw it-tliet għattiela. Apparti hekk, ikolli nammetti li fix-xhieda li hemm fil-qorti sirna nafu wkoll li daw ġew informati li l-Pulizija ġew li l-Pulizija kienu se rejdjaw rejdjawhom. Ma jiena qed isim dak. Daw jitfgħu dell-ikraħ fuq ħafna nies. Issa dawn huma allegazzjonijiet imma xi jew xogħol wara jidħol tal-MSS mhux allegazzjonijiet. Kemm jipprofondixxu aktar is-serjetà din il-kwistjoni xi ħaġa bħal din? Meta tara illi kien hemm totalment leakages minn dak li kienet isir fl-investigazzjonijiet. Minn dawk il-briefings tal-Security Services illi għalihom kien jattendi flimkien mal-Prim Ministru Keach Kembri. U issa sirna nafu illi Keach Kembri kienet jgħaddi l-informazzjoni lil Jurgen Fenech u Jurgen Fenech kienet jgħaddi dik l-informazzjoni
lil Melvin Thoma. U Melvin Thoma kien ixej għaddi dik l-informazzjoni lil Miram il-bomba bir-rispost kollu. Tara kemm hi serja u traġika din is-sitwazzjoni. Għax minn hemmhekk tirrealizza illi bir-rispett kollu. Da kollu ġi solvut, mhux bis-saħħa tal-Prim Ministru. Imma minkejja il-Prim Ministru ġi solvut għaliex rajna kif l-FBI użaw it-tracking devices, ġi solvut bis-saħħa tal-Europol. U għalhekk qed naraw bir-rispett kollu sa ma nterrom mejtekx. Ilkom li għamiltu taf x'għamiltu qabel semejt Raymond Caruana, taf x'għamiltu l-Gvern Laburista fi żmien Raymond Caruana tanqatel, okej, għamiltu frejma ta' Pietru Paul Buzuttil. Bejtu l-evidenza kollha. Għaliex ma solvtux. Bejtu l-evidenza kollha. Okej, u għamiltu frejma. 25 sena fil-Gvern. Frejma. Bir-rispett kollu. Okej, meta inti ma solvix l-affarijiet, ma tarax l-affarijiet. 25 sena. 25 sena ma solvix kas. Inkom minn oċċenita, tita rim karwada, għamiltu oċċenita oħra. Frejma ta' persuna ġerġenti, okej, ta' omicidju. U ressaqtu il-orti, ressaqtu il-orti, ħallejtu l-arma ġol post ta' Pietru Paul. Dak li għamiltu intom, dak li għamiltu intom. Okej, issa intom, ta' xamiltu jisa fil-gvern, ta' xamiltu jisa fil-gvern. Inkom rajtu, għaddejtu l-informazzjoni. Okej, bilan, id-i dawni nis ma jinqabdux. Okej, kemm hija sedja, jiġifieri aħna is-security services tagħna, okej, li jiena nawguralhom li kienu din jagħmlu xogħolhom. Okej? Bir-rispett kollu meta tirrealizza illi daw ukoll min kienx Kembri li kienet għad l-informazzjoni lil Jurgen Fenek, Jurgen Fenek għaddiha lil Melvin Thoma, Melvin Thoma għaddiha lil Miram il-bomba. Okej, naraw l-ukoll, irriskjaw ħajjithom meta jmur biex jarrestaw nies. Illu kienu l-ġej jafu Le hai morru biex arrestawhom. Bir-rispett kollu. Ma tagħtix krittu issa ankun jiena kritikajt ħafna nies ma tagħtix krittu lill-Pulizija Maltin għax jiena ma nistax nimmaġina. Pulizija Maltin, okej? Għall-volja bir-rispett kollu, il-Kummissar tal-Pulizija m'għamel assolutament xejn m'għamel il-Kummissar tal-Pulizija. Kollu sar minkejja il-Kummissar tal-Pulizija, minkejja il-Kummissar tal-Pulizija, però bis-saħħa allura qed nifruha ngħid jiena hawnhekk. Okej? Li qed ngħid huwa dan huwa minkejja Joseph Muscat wasalna, okej, għall-arrest ta' dawn in-nies. Kienx Kembri li, okej, Melvin Thoma f'ittra li huwa għamel jgħid li kien kompliċi, okej, ġi investigat għall-fizzijat u meħlus. Okej, kienx Kembri li kien fuq it-telefon ma' Jurgen Fenek sa ftit minuti qabel ma telaq fuq il-boat tiegħu, okej, għadu meħlus hemm barra. Kienx Kembri s'issa għadu ma reġgħax ġi interrogat. Joseph Muscat sa fejna f'waħna mhux interrogat dwar il-messaġġi li huwa skambja ma' Jurgen Fenek. Dawn l-investigazzjonijiet ma sarux. Okej, Brian Tonna s'issa ma ġiex investigat. Alla jbirek dwar il-ġob ta' Melvin Thoma, inkom għattu li ma kienx eżisti. U ma skoprejtu illi ġi eżista. Jiġri mela permetti daqs. Punt wieħed biss se jifirni għafaw. Silvio prova jgħid. Illi dik il-ħaġa li tispikka huma bħala deputati hija l-lealtà lejn il-Partit Laburista. Lejn twemmin tal-Partit Laburista. Lejn Partit Laburista. Lejn twemmin. Id-differenza dak twemmin. Li f'dawn iċ-ċirkostanzi, il-lealtà tiegħek m'għandix tkun lej partit ġew ieħor. Il-lealtà għandha tkun lej il-pajjiż. Il-lealtà tiegħek għandha tkun lej pajjiżek lejn il-Maltin oħrin kollha. Ir-rispett ovvjament ta' twemmin tagħhom. U dan huwa l-iżball. Silvio x'kemm kien fost dawk in-nies. Illi meta kellna il-vot ta' sfiduċja f'Konrad Mizzi, ta' vot ta' fiduċja f'Konrad Mizzi. Minkejja li kien jaf li kienu kumpaniji segreti fil-Panama li kien ħajrċievi flus illegali ta' 5,000 euro kuljum. Kienx Kembri kien parti minn dak il-parlamentari illi ta' vot ta' fiduċja Joseph Muscat sa' ġimgħa ilu sa' nhar il-ħadd illi għadda biex jagħmel dak li jdirlu li għandu jagħmel. U baqa' allura se jannar b'kull ġurnata li tħaddi, il-ħsara li tissir lill-pajjiżna hija iktar traġika, hija iktar gravi. Silvio x'Kembri huwa kompliċi. Ċertament ma hemm ebda diżgwid fuq il-fatt jew ebda problema fuq il-fatt li qegħdin fi kriżi, qegħdin fi kriżi f'dal-pajjiż. Iżda qabel ma ndur fuq Silvio, u jekk tista' tgħidha b'ċertu kalmezza, mhux inhelek li m'għandekx għalfejn tirrabja, imma ċertu kalmezza. Ir-realtà hija di.
jiena qed nara diffiċli immens li dit talba tiegħek li niġu fil-imkien kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna nies li qegħdin fil-partiti politiċi, il-midja, in-nies civil society, eċetera, eċetera. U nħarsu lej the common factor, the common goal, hija diffiċli immens. Għax hemm wisq emozzjonijiet. X'għandu jsir? Fil-qosor ħafna ma, x'għandu jsir fl-opinjoni tiegħek? Għax issa llum qegħdin fil-proċess li qed naraw li kważi impossibbli li in-nies li se jkunu responsabli u kienu responsabli li qed jaħarbu li minn din responsabilità ma jiffaċċawx ir-realtà. Imma mbagħad hemm l-affarijiet li se jiġu wara li bażikament kollox ikkalma. X'għandu jsir fl-opinjoni tiegħek fil-qosor ħafna? Saver, mela qabel xejn. Fil-qosor. Il-Prim Ministru għandu jitlaq illum qbelada. Sakemm jibqa' hemmhekk ma tistax issir ġustizzja, ma tistax issir investigazzjoni, għax kull investigazzjoni hija kontaminata mill-preżenza tiegħu. Sakemm jibqa' hemmhekk, is-soċjetà ċivili għandha tibqa' tipprotesta. Il-mument illi jitlaq Joseph Muscat u jiġi elett kap ġdid, Prim Ministru ġdid mill-Partit Laburista, okay? Kien hemm artiklu eċċellenti ta' James Abono fil-Mota Today, illi sema ħames passi li hemm bżonn jisiru. Dwar tibdil ukoll fis-sistema politika tagħna li huwa artiklu tajjeb ta' James bħal dejjem. Għandna però wkoll naħdmu biex verament jkollna istituzzjonijiet li huma awtonomi u indipendenti u mhux istituzzjonijiet li kif għamel il-Gvern Laburista mill-ewwel ġurnata li għamel, l-ewwel ħaġa li għamel huwa bidel is-segretarji permanenti kollha, bidel il-bord kollha, rispett kollu b'mod u maniera li l-istituzzjonijiet ġabhom il-kanjolini tiegħu. Kummissarji tal-Pulizija f'dawn sitt-seba' snin kellna ħames kummissarji tal-Pulizija għaliex kull wieħed beża illi jerfa' responsabilità u jagħmel dmiru fost affarijiet oħra li jinvestiga il-Kiċ Kemri u l-Konrad Mizzi. Mela, jena nistaqsik l-mistoqsik, għax mux kaj kon possibli li naqbdu u nitkellmu fuq kollox, jena naħseb li n-nies interessati u koll ikunu jafu x'għandu bżonn isir, għax nistgħu nqogħdu nitkellmu. Jena r-realtà hija. Kull jagħmel Konrad Mizzi u bżonn isir investigazzjoni. Ir-realtà hija li jekk se naqbdu u sempliċement nitfgħu l-mediċina. Naddu mill-proċess ġudizzjarju. Jirriżenja l-Prim Ministru promet jgħidu ħafna nies. Jina ikkolli nagħmel li għamilta pubblika ma m'iniex politiku, hija ġurnalista. Jina at the end of the day, il-punt mhux dak, x'se jiġri wara? Għax jekk aħna sempliċement se ngħidu, se morru fit-triq, se ngħidu bejnietha, l-argumentaw bejnietha, u mhux se nħarsu lejn mhux il-mediċina issa, għandna bżonn surgery. X'għandna bżonn isir? L-Onet jiena l-Onorevol Marko Avukat, però mhux aħalli jitfalik li mħalli. Jiena diġa qedlek aħna lejha li twemmin tal-Partit Laburista. Twemmin tal-Partit Laburista wara nikrejaw ix-xogħol u x-xogħol noħolquh ukoll u nqasmuh man-nies. Dak huwa twemmin li jorbotna. Titfax inti avukat u meta titkellem m'għandek x'għal fejn tirrabja. Dak kollu li ħallejtu l-Konrad Mizzi u Kiċ Kemri jagħmlu it-tradejtu it-twemmin tal-Laburist ġenwin. Aħna hawnhekk qegħdin niddiskutu b'mod ċivili ma tkomx għalfejn tirrabja u tagħmlu porkerija li qegħdin tagħmlu fil-Parlament. Nirrabja u mhux fid-diskussjoni. Nirrabja bil-ħadma li qed tagħmlu. Mhux b'dak il-mod. Sewa, imma rrid nitkellem fuq ċertu affarijiet għax di l-ipokrazija ta' ċertu uħud. Li hemm uħud, speċjalment fil-Partit Nazzjonalista, li dawn mhux vera jridu ġustizzja u ngħid il-każijiet għalfejn mhux ma jridu ġustizzja. Oni speċja. Għaliex kieku jiena verament irid ġustizzja, ma nistax nemmen kif meta il-persuna li allegatament il-moħħ wara li bat il-persuna biex joqtol il-Karwana Galizja. Jitressaq qudiem il-qorti, ħadd minn daw in-nies ma kienet jipprotesta hemmhekk quddiemu. U mbagħad imorru jipprotestaw kontra d-deputati Laburisti. Jobsqulna, jwadbulna l-ġebel, kisruna l-karozzi, qas nafx ma jagħmlu n-nies biex jipprotestaw biex ineħħu l-Prim Ministru. X'in huwa l-argument tagħhom? Li jitlaq il-Prim Ministru jew li ssir ġustizzja. U għalhekk jiena mbagħad ma nistax issew jiġu wara. U għalhekk nisab. Imqallab ċertu argumenti. Bħal nies bħal Leonard Ganado. Taf x'qal da issa fuq il-ġustizzja. The only hope for Malta is an economic crash with a large sector of the middle to low class, il-klassiżmu li dawk li qalgħu l-inqas u tan-nofs, li jerġgħu jmorru jitkarbu fit-triq. Ieħor l-istess, persuna li jaħdem tant fil-Partit Nazzjonalista. Meta Giegold qiegħed jitkellem biex jipprovaw qajmu Article 7, jiġifieri li neħħulna dritt tal-vot fl-Unjoni Ewropea u possibilment dritt tal-fondi, ftit sekondi wara taf xejda ħalli kumment bil-miktub Gottfried Leonard Ganado
and suspend funding as a priority. Jiġi l-priority mijiex l-issir ġustizzja, il-priority hija li nipprovaw inħarbtu il-modell ekonomiku ta' pajjiżna, ħalli forsi jkollna dak ċans politiku. Issa ħalli jtek, mhux qed ngħid il dawk in-nies ġenwini qed jipprotestaw. Għaliex dawk sewt għandhom raġun. Però aħna, id-deputati Laburisti li konna għaddejjin li sfajna imsawtin fil-karozza, ma konniex qegħdin niġu msawtin minn dawk in-nies li ġenwinament qegħdin jipprotestaw. Aħna l-uċċuħ tal-Partit Nazzjonalisti nafuhom u nafuhom sew. Sewa, għax imbagħad l-ironija, bir-rispett kollu l-ironija oħra. Delegazzjoni tal-Partit tal-Komissjoni, insomma, li bata hawnhekk, membri tal-Parlament Ewropew, skużat, tal-Parlament Ewropew, ġiet hawnhekk biex tinvesti l-każ, il-bira kollox. Dawn mhumiex żgur delegazzjoni li faħru l-Gvern. Jiġi biss wara li qam il-Prim Ministru qalu jridu jirreżenja wkoll. Wara laqa li samlu għall-Pulizija, l-istess delegazzjoni qalet li uħani kwota. What I see gives me the feeling that yes, they are working very hard, it is not over yet, and that they are doing a professional job. I can see also that Europol are doing an active role. It is involved in the large parts of the investigation. Okay. Għalġie, naftizzjat wara, delija, imur jorganizza protesta u d-dim id-depaw tal-Pulizija li jgħidu l-om li jridu reżenja. Mux jgħidu delija, Manuel Delija. Manuel Delija, Delija. L-istituzzjoni. Għalix kiċ kembri li dakinar iż-semma fil-trattament Metro. Għadu barra. Għalix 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 fl-axħar, l-axħar kapitlu tal-program, mhux l-axħar kapitlu tas-suġġett, jibqgħu magħna. Grazzi dalli bqajtu magħna, nfakkarkom li taraw iktar lum is-suġġett huwa dak li hu, aħsen bżonn nintroduċi x'inhu s-suġġett. Nfakkarkom tvm.com.mt għal repetizzjoni tal-programm modd.com.mt ħarsu lej is-siti kollha, ħa nagħmel reklam għas-siti kollha. Importanti li taraw l-aħbarijiet u taraw li dak li qed taqraw huwa minnu xi kultant ikun hemm affarijiet li ma jkunux korretti, ċekkew l-affarijiet u jekk se jkun kummenti jekk tagħmluhom nipprovaw nżommu ftit il-kalma d-deċenza vera hemm ċertu rabja li hija ġustifikata, ejja nitkellmu dwar Plan B jekk ma jimportax. Għax jien qed nara ħafna nies li qed jitkellmu dwar qed nitkellmu dwar din ir-rabja li dejjem ngħid hija ġustifikata. Dr. Mario De Marco, situazzjoni bħal di, jiena kont nistenna li l-Partit Nazzjonalista jitlob wara dak li qed jara li jkun hemm elezzjoni. Mhux ikun hemm sempliċement l-aċċettazzjoni li jkun hemm mandat. Hemm mandat, il-Partit Laburista għandu maġġoranza kbira, għandu suppost 5 snin. Imma situazzjoni normali f'pajjiż normali, joħorġu nies jgħidu fimni aħna ma votajniex għal din ħaġa, għandna jkollna elezzjoni. Għalfej ma jkunx hemm elezzjoni? Din mistoqsija tagħmelkom intom it-tnejn. Għalfej ma jkunx ikollhom elezzjoni biex naraw min verament qed jirrappreżenta l-poplu, il-poplu llum li huwa xxukkjat. Sejvjer, elezzjoni mhix eskluża. Ħa nibdew minn hekk. Però aħna t-talba tagħna f'dal-istadju huwa li ta' ħaġa importanti li għandu bżonn tal-pajjiż mhux elezzjoni biex ta' parsi jipprova jissana id-drumbi ta' Joseph Muscat, kif kien jipprova jagħmel Joseph Muscat fl-2017, issa serna nafu. Dak li qegħdin ngħidu differenza kbira. Dak li qegħdin ngħidu aħna f'dal-istadju huwa wan Muscat bl-iktar mod urġenti għandu jitlaq illum qabel ħadha. Jiena l-appell tiegħi hawnhekk huwa bħan-nies bħal Silvio. Ok? Li huwa responsabbli għall-qasam ta' servizzi finanzjarji. U nies bħal Silvio suppost qed jagħtu każ dak li qalu il-Federation tal-Income Tax. Ok? Il-Malta Institute of Accountants, dak li qalu il-Kamra tal-Kummerċ, dak li qalu l-Fatta, ok? U tant organizzazzjonijiet u assoċjazzjonijiet oħra li qegħdin jgħidu. L-ekonomija ġġamjat, l-ekonomija ġġamjat, il-Prim Ministru għamel l-unika ħaġa deċenti li tista' tagħmel u itlaq il-lum qabel għadha. Dik hija l-priorità. Jekk imbagħad min jitla wara Muscat mhux se jsolvi l-affarijiet
mux se jisolvi l-investigazzjonijiet, mux se jagħti ġustizzja, mux se jirriforma l-istituzzjonijiet, ara iva, le, m'hemm xejn li jbeżgħa. X'inhu l-argument? Morru hemmhekk għall-elezzjoni. Żewġ minuti biss għax jien nistgħu ngħidlek għalfejn mhux qed jitolbu għall-elezzjoni ġenerali issa. Ir-raġuni hija sempliċi waħda. Għaliex aħna f'Jannar ħajkollna Prim Ministru ġdid, eventualment ftit tal-ġimgħa twara anke kap tal-Oppożizzjoni ġdid ħajkollna. Għaliex in-nies li qegħdin hawnhekk għaliex bl-argument tagħhom li defni kellha raġun, kellha raġun ukoll fuq Adrian Delija immedjatament wara li Prim Ministru ġdid ħajkun hemm nies bħal kollegi ta' Mario De Marco li ħajkun qed jitolbu għar-reżenja ta' Adrian Delija, eventualment hemmhekk jibdew jitolbu għall-elezzjoni ġenerali wara jkun ħelsu wkoll minn Adrian Delija. U hawnhekk naraw nixtieq nkun naf jekk Mario. Dil-istorja, dil-istorja tinsegwu issa mhijiex dwar Adrian Delija. Dil-istorja hija dwar il-korruzzjoni. Dil-istorja hija dwar il-korruzzjoni ta' kienx kemm. Ma jrix iwiġibni. Ma jrix iwiġibni. Dwar il-korruzzjoni. Inti avukat. Iva jew Joseph Muscat. M'għandekx għalfejn tibra. Inti għandek fiduċa Joseph Muscat. Fiduċa f'Joseph Muscat. Dil-istorja hija dwar Joseph Muscat. Dil-istorja dwar Adrian Delija. Dil-istorja hija dwar Joseph Muscat. Di din l-istorja twassal biex ikun hemm aktar stejjer, aktar fatti, mhux stejjer, mhux spekulazzjoni, mhux emozzjonijiet, mhux naħseb jien jew x'aħseb Mario De Marco jew Silvio Scembri. Dwar dwar korruzzjoni pruvata. Għax jien nisa lejk li kull korruzzjoni. Sejjer, kull korruzzjoni, nisata għara sejjer, kull korruzzjoni qed tiġi pruvata, qed tiġi investigata, kulħadd joħodak li ħaqu. Il-gvern għandu mandat ċar ħames snin. Ippermetti li Mario. Ma investigajtux rapport tal-pajjiż. Mela jien investiga, mela jien investiga. Jien investiga. Jien investiga. Ivvutajt għal-Konrad Mezzi. Ivvutajt għal-Konrad Mezzi. Kulħadd il-fiduċja. Kull min għandu bżonn jiġi investigat, ħadd jiġi investigat. Dal-gvern għandu mandat ċar, il-ħames snin ħajamilhom kollha b'rispett lejn il-poplu għaliex għandna fiduċja wkoll aħna għandna l-Parti Laburista għandu tim b'saħħtu ħafna. Il-Parti Laburista ma ħajqta qalbu xejn, aħna ma qatajniex qalbna meta konna mitfnunin fil-miżbla ħana qfa, ħana qtaw qalbna issa f'dawn il-mumenti. Aħna baħri mhux tal-Bnazzi, aħna baħri tal-maltemp. Li rridu u nista f'xejdulna n-negozju wkoll, in-negozju jgħidulna neħħu dal-imbarazz, natfu dan il-ħmieġ għax aħna lilkom irridu tgvernaw, għax intom iġibu riżultati. Il-Parti Nazzjonista maqsu minn bejn dejhom. Dan il-mument, dan il-mument, ħana għal-għawnek. Dan il-mument li suppost il-Parti Nazzjonista qiegħed flaqwa tiegħu li qiegħed maqgħud. Kwiet mill-kelli mewleni tal-Parti Nazzjonista, assista jgħid li għandu fiduċa fil-kap tiegħu. Dik hija. Għasafu kemm ħajmexxu pajjiż. Mario De Marco fil-qosor ħafna. Din hija kwistjoni li tista' twassal għal-bażikament għal-fatti dwar korruzzjoni marbuta ma' dak li dejjem konna nimmaġinaw li qatt ma kellna l-fatti f'idejna. Kemm tista' tkun ser din il-ħaġa fuq il-mandat tista' tal-gvern qed nagħmel lilek ċara. Niġa ngħid sejjer, sakemm jitmexxa dan il-gvern minn Joseph Muscat, għandna 38 ġurnata. Ma tista' ssir l-ebda investigazzjoni. Il-mandat tal-gvern iva wkoll huwa prekarju. Okay, għax jiet għandu jara, jekk fil ministru ġdid ħajkun biss kosmetiku jew le, jekk iva jien għandi fiduċa għandi fiduċa fit-tnexxija u dal-partit ħajkun qri mexxi. Għandna tim eċċellenti, għandna tim tajjeb għal grupp parlamentari li qed jaħdem b'mod magħquda qed ngħidlek jiena. Mela fejn tridu l-moralità intom li tagħmlu. Moralità intom inti votajt għal Konrad Mezzi, inti tagħlilhom moralità, inti votajt għal Konrad Mezzi, inti votajt għal Konrad Mezzi, inti votajt għal Konrad Mezzi. L-aħħar mistoqsija ivvutajt l-aħħar mistoqsija skadilna. Inti votajt ta' Joseph Muscat biex ikompli mexxi dal l-aħħar mistoqsija. L-aħħar mistoqsija u litterament 30 sekonda kull wieħed skadilna l-ħin se naqlaħħa fuq rasi fuq il-ħin ma nafx insomm il-ħin. Il-mistoqsija tiegħi hija din. Għandna sitwazzjoni li lil minn dawk il-kwistjonijiet li rridu niddiskutu, irridu mpontu subajna lejn in-nies, imma hemm il-kwistjoni wkoll tal-kalmezza u r-ritorn kemm jista' jkun malaj għal xi forma ta' tranquillità. Se twassal għal din ħaġa, għax ejja nammettu, il-pajjiż huwa wieqaf bħalissa, wieqaf. X'irridu nagħmlu, Dr. De Marco, biex insib biex nersqu lejn xi forma ta' tranquillità. Mela, fil-qosor, tletin sekondi. Il-ġustizzja trid issir. Jekk ma ssirx il-ġustizzja, ma jkunx hemm kalmezza. In-nies qed jipprotestaw għax hemm sens ta' inġustizzja. Jekk jitneħħa Joseph Muscat illum qabel għadha, jibda tista' ssir il-ġustizzja
tista sir. Mux sir il-ġustizja, tista sir. Ma kull ġurnata li f'għammek, il-ġustizja, l-anqas tista timda. Il-Ministru ġaqa li ħajrezenja li ħanitkellem fuq il-kwistjoni tal-moralità wkoll ġejjdi fuq il-moralità xi fotajna il-kwistjoni ta' Konrad u mhux Konrad. Meta mbagħad għandna dal-każ ta' Jurgen Fenek li birispett kollu il-firm legali li qed tiddefendi l-persona ta' Jurgen Fenek hija l-istess firm legali ta' Mario tal-familja jiddifendi u għandu kull dritt jekk aħna ngħidu li bdiem akkużat m'għandux dritt ta' difiża. M'għandux dritt ta' difiża. L-avukat ukoll jirrifjuta. Mela allura aħna aċċettaw il-flus. Il-flus ta' Jurgen Fenek aċċettawhom, mezz dak mhux maħmuġin ikunu. Mela aħna ngħidu li bdiem akkużat ukoll m'għandux dritt ta' difiża. Għax dik il-faċċoliżmu. Hekk qed nitkellmu l-argument. Hekk qed nitkellmu l-argument. Tista' tirrifjuta. Mela fejn iridu l-moralità fejn iridu. Il-flus maħmuġin u għal 5,000 euro innisiet dek votajt għalih kien se jieħu Google jum. Il-morali ma li jiena nitlob li telespettatori jersu iktar lej xi forma ta' apprezzament għal dak li qed jingħad, l-emozzjonijiet huma dawk li huma, nitlob li nisimgħu diskussjoni imma wkoll inżommu l-kalmezza. Ningrazzjak Dr. DeMarco, Silvio Schembri, kunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Ma nistax ngħidilkom li se ndiskutu affarijiet marbutin mal-miliet. Il-lejl tajjeb.